B'investiment ta' 2,300,000 euro, il-boros ta' studju għal din is-sena se jolqtu 500 persuna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega f'dawn il-boros ta' studju li l-applikazzjonijiet tal-jom jiftħu nhar it-tnejn se joffru opportunitajiet ta' studji varji fosthom l-arti, fl-isport u f'suġġetti akademiċi oħra. B'din is-sena jinkludu wkoll opportunitajiet ta' studji veterinarji. Dan huwa pakkett ta' investiment ta' 2.3 miljun euro illi bis-saħħa tiegħu qegħdin naraw li finanzjar ta' 5 skemi ta' boros ta' studju differenti li huwa preżunt illi minnu ħajbenefikaw 500 persuna. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima u Stefan Zrinzo Azzoppardi li tkellmu dwar il-ġid li jħallu dawn l-opportunitajiet ta' tagħlim f'ambjent li wieħed jista' jimraħ fih. Dawn huma kollha studji illi iż-żgħażagħ tagħna qegħdin ifittxu li jkomplu jispeċjalizzaw fihom u proprju qegħdin naraw bħala gvern illi nagħtu l-għajnuna tagħna sabiex propjament ikonna daw in-nies illi jerġgħu jiġu lura lejn pajjiżna monija proprju b'daw it-talenti u ħliet ġodda. Huwa maħsub biex jilħaq miri ta' edukazzjoni, taħriġ u lifelong learning fejn inti hemmhekk għandek specialization, speċjalizzazzjoni fil-livell terzjarju illi dawn il-fondi qegħdin jgħinu biex aktar nies ikollhom aċċess li jkomplu jispeċjalizzaw fil-qasam li fuq jkunu studjaw.